inselmulkom u nistidnukom għal programm ieħor tal-Front Martin il-Qumu u tas-CNI. Illum l-ewwel suġġett li se nitkellmu dwaru huwa l-imwiet u l-korrimenti tal-ħaddiema fuq ix-xogħol. Għaliex ilu xi ġimgħa jew iktar id-direttur tad-dipartiment qal illi naqsu l-inċidenti fuq ix-xogħol. Se nsaqsi lil sieħ biex jidillu dwar din l-isqarrija tad-direttur. Kif qed inti, Dott, però fil-fatt dwar din l-isqarrija nixtieq nibda immur daqsxejn iktar lura. F'Ġunju li għadda, il-Prim Ministru kien talab konsultazzjoni pubblika dwar l-industrija tal-construction. U tajb li kunu jafu semmija illi inti u jiena flimkien ktibna lil Mario Kutajjar li huwa il-kap taċ-ċivil la kien hemm dit talba mill-istess Prim Ministru għal konsultazzjoni u f'din l-ittra aħna tkellimna mhux dwar il-perikli illi qed jgħaddu minnhom l-abitanti, li importanti wkoll ma tħallniex fiha, aħna ktibna dwar il-perikli li qed joqtu l-ħaddiema illi qegħdin fl-industrija tal-construction. Mario Kutajjar, il-kap taċ-ċivil, irrispondina u għalinna illi l-ittra tagħna għaddija lill-ministeri konċernati, inkluż l-OHSA li hija l-awtorità li titħares is-safety tara l-safety fuq il-post tax-xogħol tkun qiegħda mħarsa. Minn dakinhar law minn Ġunju issa għaddew 6 xhur u anzi iktar u 6 xhur insomma u aħna ma ħadna assolutament l-ebda risposta u l-ebda komunikazzjoni minnaħa tamkien, minnaħa tal-gvern, lanqas minnaħa tal-OHSA, l-Awtorità tas-Safety. U l-ONED da jfisser li l-konsultazzjoni ma sarriġ bis-serjetà, għax konsultazzjoni biex issir bis-serjetà. Min jagħmel is-suġġerimenti mill-inqas ikollu dritt imqara r-risposta u jgħidulu sma m'intix tgħid sew, jew forsi qed tgħid biċċa sew jew biċċa ħażin. Imma aħna xejn Alla jbierek, allura din mhix serjetà. Issa x'kienu ħalli s-semmija jkunu jafu x'kienu il-proposti li għamilna aħna minħabba li kien qed ikun hawn ħafna ħaddiema illi każijiet jiżdiedu ta' ħaddiema illi iweġġgħu jew imutu għax jaqgħu mill-għoli fl-industrija tal-construction. Fuq din aħna l-iktar li bbażajna. L-ewwel nett aħna pproponejna illi l-awtorità l-OHSA illi għandha responsabbiltà li tara illi jkun hawn il-ħarsien tas-safety jiżdidula magħha rappreżentanti minn l-istess ħaddiema li jaħdmu f'da xogħol. Għax daw ikunu jafu iktar minn kulħadd x'hemm bżonn li sejru ma jsirx, hemm l-esperjenza prattika u jekk fil-bord tal-awtorità jiżdiedu rappreżentanti eletti dirett minn fost il-ħaddiema illi ħadmu u jaħdmu direttament f'dat tip ta' xogħol fl-għoli speċjalment, allura dana ikun żgur ta' benefiċċju anke għall-istess awtoritajiet. Dwar dan aħna fl-ittra semmejna wkoll li hemm direttiva tal-Unjoni Ewropea biex ikun hemm partiċipazzjoni ta' ħaddiem eletti fuq bordijiet bħal dawn. Ma fuq din Alla jbierek ma ħadna risposta xejn la sej u laqqas no. Imbagħad ipproponejna t-tieni proponiment. Fl-ittra għedna illi l-gvern għamel sewwa illi l-soldati u l-pulizija koprihom b'insurance illi jekk iweġġu jew għal-ħares qatt imutu fuq waqt ix-xogħol tagħhom, allura ma jkollhom bżonn li jqogħdu jrikorru għall-qorti imma awtomatikament jieħdu kumpens, fortunatament f'każ ta' mwiet ikunu l-familjari li jieħdu l-kumpens, u din hija xi ħaġa tajba u dejjem faħħarniha aħna minn hawnhekk. Allura aħna proponejna wkoll illi peress li kulħadd ġbiegħat Alla mhux is-soldati u l-pulizija biss,
U peress li għaw ħaddiema, inkluż daw tal-construction, u f'heavy industries oħrajn, allura anki dawn għandhom ikunu koperti b'accident insurance illi f'każ li weġġa bniedem jew ikollu permanent injury, u jew għal-timut, allura jkun hemm kumpens minn l-ħtieġa li jmur fil-qorti. Issa dwar dan għedna wkoll illi il-gvern di ma tiġi tisweħ xejn. Mhux bħal każ tas-soldati u tal-pulizija, u issa nieħdu pjaċi li dieħla anki fost in-nurses tal-emerġenza tidher u billi qrajna wkoll anki it-teachers se jkun hemm insurance simili. Issa daw kollha biex isiru u qed isiru il-gvern irid joħroġ flus il-poplu. Imma biex il-ħaddiema fil-construction u f'heavy industries ikollhom dit tip ta' insurance, il-gvern m'għandu għalfejn joħroġ aqqas ċenteżmu wieħed għax irid ikun l-employer illi jinxurjhom. Il-gvern kull ma jrid jagħmel jilleġisla jgħaddi regolament illi ħaddiema bħal dawn għandhom ikollhom dit tip ta' insurance u li tkun imħallsa mill-employer għax daw ix-xogħol tagħhom mhux qed ituħ lill-gvern qed ituħ lill-employer. Dwar din l-istess la sej u laqqas no sal-lum u jiena ngħid li allura l-gvern mhux qed jaqbel ma' daw is-suġġerimenti. Finalment imbagħad it-tielet suġġeriment tagħna kien illi peress li qed ikun hawn ħafna aċċidenti, korrimenti u anki mwiet illi fejn il-ħaddiem jaqa' mill-loli għedna illi importanti illi l-staging, il-mod kif isir l-armar, jiġi trattat kif suppost. X'jiġifieri kif suppost. Bħal meta bniedem isuq il-karozza. Bniedem biex isuq il-karozza irid jgħaddem it-test li huwa driver u toħroġlu l-liċenzja u l-karozza tittaqdem il-VRT. Għaliex, bniedem bil-karozza jista' joħloq aċċident, jista' joqtol fit-triq jekk ma jkunx jaf isuq u jekk il-karozza ma tkunx tajba m'għandix brejkijiet. L-armar l-istess, l-armar suppost, li dawk li jarmaw ikunu trenjati, ikunu liċenzjati, ikunu testjati u ikunu liċenzjati mbagħad ikollhom xhuru li huma stages barra minn hekk l-equipment li jintuża bħal karozza tittaddi l-VRT, l-equipment irid ikun ittestjat ukoll u aħna għandna dubju kemm fir-realtà dan qiegħed isir. Issa fuq daw it-tliet proposti, aħna ma ħadna l-ebda risposta sal-lum ilhom 6 xhur dawn. U bil-forsi konna nikkonkludu illi allura l-awtoritajiet kemm il-gvern u kemm l-awtorità tal-ħarsin tas-safety ma jaqblux magħhom daw allura. U għax ma jaqblux magħhom, mhux qed jgħidu li ma jaqblux magħhom, waqgħu fil-muta ma jgħidu xejn għax qed jiddejqu jgħidu li ma jaqblux magħhom u dan mhux sewwa xejn. Għax konsultazzjoni tfisser li jekk ma taqbilx ma dak li jkun propost, inti tirribatti, suppost qed jirribattawhom dal-argumenti, suppost qed iġibu argumenti l-kontra la ma mhux jaqblu, imma minflok ma qed jgħidu xejn. Ma qed jgħidu xejn għax aħna għandna raġun, mhux huma u m'għandhomx raġun. Issa ġara aktar minn hekk però. Dal-aħħar il-kap tal-Awtorità tal-Health and Safety, Mark Gauci, stqarr pubblikament illi n-numru ħallin kwota eżatt mit-Times of Malta. Da qal, the number of fatalities declined compared to 15 years ago, even though more are employed in dangerous work. Mela da qal li komparat ma' 15 sen ilu qed imutu inqas nies, inqas ħaddiema fuq il-lan tax-xogħol, avolja u iktar ħaddiema li qed jaħdmu fil-periklu. Qegħdin mhux semmeru għadi l-istatistika nemmnu li hija vera. U jekk tara waħda tgħid mela qed isir progress. Mhuwiex il-każ le, u ħanispjega l-għala. U qiegħed żbaljat il-konklużjoni l-istatistika hija korretta nifhmu mhux se jivvinta da Mark Gauci, imma il-konklużjoni hija żbaljata għaliex. L-ewwel nett hija żbaljata għax hija irrelevanti għax inti ma tistax jekk għandek
area waħda partikolari fejn qed jiżdied l-injuries u l-fatalities hawn li jmutu, allura inti tittifoka fuq dik, ma tistax tgħid għax jekk naqas minn kollox, allura ma jimpurtax għax imbagħad għandi qasam wieħed qiegħed jiżdied, allura f'dak is-sens diġà hija rilevanti. Imma għaliex tidher iktar ċara u nispjega għal hija rilevanti. Sa 15-il sen ilu kien taw it-tarsnari f'Malta. Eluf ta' ħaddiema jaħdmu fl-industrija tat-tiswija jew tal-bini tal-bastimenti, Bormla u l-Marsa. Issa dawn l-eluf ta' ħaddiema kienu qed jiffaċċjaw tip ta' perikli li mhum apparti li wieħed jista' jagħmel loli dak dejjem. Imma mbagħad kien hemm perikli oħrajn, in-nar li joqtol, loads kbar li jista' jkun jien f'każ fejn bniedem inqatel sempliċement għax load kbira bil-krejn laqtet u tikka kemm waqt li qed tistwingja. Confined space illi għal-accident u ma tistax taħrab għax qiegħed fl-eluq tantu eluq taħdem ġo kaxxa tal-ħadit il ma tistax taħrab. Electrical faults illi mbagħad għax hemm l-ilma mal-elettriku allura daw kollha rajnihom jiġru bajnejna, ġifieri mhix xi ħaġa. Splużjonijiet, breakdown ta' makkinarju kbir. Issa daw it-tip ta' perikli llum m'għadhomx jeżistu daqs 10% daqs li kienu jeżistu 15-il sen ilu. Xi fisser da kollu? Ifisser li għalkemm l-istatistika n-numri huma vera, imma jekk inti taqra sewwa l-istatistika u jekk tagħmel allowance li ma xaw it-tasnari fejn kien hemm periklu immensament ikbar minn kull qasam ieħor f'Malta, illum il-fatt li qiegħed jiżdied u żdiedu nemmen jiena il-fatalities u l-injuries permezz tal-waqat, Damar Gawċi l-ewwel ħaġa li għandu jxandar hija illi naraw matul dal-aħħar snin kemm kien hemm korrimenti u mwiet fuq dak li huma waqat mill-loli biss. Għax hemm qiegħda l-konċentrazzjoni llum. U hemmhekk wieħed janalizza jgħid mela isma' jiena konvint li hemmhekk wieħed jista' jgħid ara hawn konċentrazzjoni f'din il-parti tas-safety, ġifieri fissew nuqqas ta' safety f'dan il-qasam. U hemm bżonn isiru ċertu tbidliet fuq dan il-qasam partikolari. Jekk ma jsirx hekk jiddispjaċini ngħid illi sal-lum ngħid il-konsultazzjoni ma saritx bis-serjetà. Għax konsultazzjoni bis-serjetà jiena nkollu pjaċir iktar qegħdin hawn qed ngħidu x'qalu l-OHSA l-Awtorità tas-Safety u x'inhuma l-argumenti u x'se jsir forsi mar parti minn dak li qegħdin ngħidu. Illum jidher illi kemm il-Gvern u kemm Mark Gawċi huma kontra suġġerimenti li għamilna aħna, raġuni ma tawniex u jiena dispjaċini ngħid m'għandhomx ikunu hekk l-affarijiet, il-ħaddiema għandhom dritt li kull ħaġa li hemm bżonn issir fil-qasam tas-safety mill-Gvern u mill-awtoritet u mill-privat issir u jiena nagħlaq billi l-għand nappella nerġa' lil Mark Gawċi u l-OHSA u lill-Gvern minnu responsabbli biex jarhom is-suġġerimenti tagħna u jikkonsidrhom għax mhux sewwa lil. Qabel nagħlaq l-semmija nixtieq ninfurmhom illi Friday 6 ta' Diċembru, ġifieri Friday mhux li ġej imma ta' wara l-ġimgħa, ħajkonna l-laqgħa ġenerali annwali tal-Front Maltin Inqumu, ħajattendi għaliha wkoll Dr. Carmenu sul-Bonnici, ħassir fil-5 ta' wara nofsinhar il-General Workers Union il-Belt, pubblikament nirringrazzja lill-General Workers Union tal-li ġentilment offretilna kamra u sala fejn nistu nagħmlu laqgħa ġenerali. Nħeġġeġ ukoll li anki minn mhux membru u jixtieq jattendi bħala observer nieħdu pjaċir li kull min jixtieq jiġi jista' jiġi u jattendi. Ħanerġa' nirrepetilkom il-ġimgħa 6 ta' Diċembru fil-5 ta' filgħaxija il-General Workers Union il-Belt.
Sa barra da suġġett importanti għal-ħaddiema, il-korrimenti il-imwiet fuq il-land tax-xogħol, nixtieq ukoll għal kwistjoni oħra. Mhux kwistjoni, imma ġrajja ta' min ifakkara. Il-30 anniversarju tal-laqa li saret f'pajjiżna fit-2 u 3 ta' Diċembru tal-1989, jiġifier 30 sena ilu, tal-President Amerikan Bush u tal-President Sovjetiku Gorbachev. Naħseb il-poplu jiftakar fil-maltempata qawwija ħafna, kbira ħafna ta' dawk il-ġranet li kienet tassew ħarbtet l-attivitajiet kollha li kienu organizzati fil-beraħ. Dikinhar il-laqa kienet importanti imħabba il-fatt li ftit ġimgħat qabel kien waqa' il-ħajt ta' Berlin u il-Vant u l-Punent kienu qegħdin jaħsbu il-gwerra birda li kien hemm bejniethom se tindifen fl-ibħra ta' pajjiżna. Sfortunatament dik il-laqa importanti li tat pubbliċità enormi lil pajjiżna mad-dinja kollha. Ġifieri, jekk pajjiżna ma kienx magħruf f'xi pajjiż tad-dinja, sar magħruf imħabba l-aħbarijiet dwar dik il-laqa li kienet tissejja il-Malta Summit, is-Summit ta' Malta, u allura Malta kienet issemmit mad-dinja kollha fil-midja kollha tal-aħbarijiet. Għalhekk kienet ta' pubbliċità enormi. Imma importanti li nfakkar il-poplu li dik il-laqa kienet saret pajjiżna preċiżament għaliex pajjiżna kien pajjiż neutrali. L-Istati Uniti tal-Amerika minkejja l-fatt li sentej qabel konna pajjiżna għanqalna il-kwestjoni tal-bombardament li għamlu l-Amerikani fuq Tripli fil-Kunsill ta' Sigurtà ta' Ġnus Magħquda u ressaqna riżoluzzjoni ta' kundanna għax aħna derinna illi m'għandux ikun hemm dik l-aggressjoni fil-qalba tal-Mediterran li kienet taħsara mhux biss ġemaħirija Libjana imma anki għal pajjiżi viċin fosthom u l-iktar fuq pajjiżna jekk mhux għal xi ħaġa oħra imħabba ħarbat l-industrija tat-turiżmu minkejja li konna għanqalna dik il-kwistjoni kontra il-Gvern Amerikan, il-Gvern Amerikan ta' Bush l-attakki saru meta kien hemm il-President Reagan. Bush kien viċi President tiegħu li ħaqu wara Reagan u l-laqa ta' Malta ġie għaliha il-President Bush. Minkejja qed ngħid li konna għamilna dik ir-riżoluzzjoni sentej qabel, l-Amerikani għarfu il-ġenwinità tan-newtralità ta' pajjiżna u aċċettaw li jiġu f'pajjiżna. Jiġifieri ma esux lil pajjiżna bħala stat ostili għalihom kontra tagħhom. U l-istess ħaġa ngħid għall-Unjoni Sovjetika minkejja l-fatt li fil-żmien il-Gvern Laburista. Il-Gvern Laburista kien għal xi żmien ma kellux relazzjonijiet mill-aħjar mal-Unjoni Sovjetika għax l-Unjoni Sovjetika kienet ilha ħafna biex tasal biex tilqa in-newtralità ta' Malta u li kemm kien meħtieġ illi Malta tiġi mejjuna ħalli saħħa l-istatus ġdid tal-newtralità u sakemm l-Unjoni Sovjetika dan aċċettatu u sar il-ftehim magħha fl-1984
li saħansitra l-Unjoni Sovjetika aċċettat li tagħmel ordni għal bini ta' bastimenti fil-tarsna ġdida tal-Marsa u mbnew 6 bastimenti għall-Unjoni Sovjetika. L-Unjoni Sovjetika wkoll bħall-Istati Uniti aċċettaw il-ġenwinità u t-tjubija tal-politika ta' neutralità u ma qesux lil Malta bħala ostili għalihom għalkemm aħna ma konniex naqblu mas sistema dittatorjali tal-Unjoni Sovjetika in vista tal-fatt li aħna dejjem sostejna, speċjalment il-Moviment tal-ħaddiema tal-Partit Laburista, is-sistema demokratika parlamentari, parliamentary democracy f'pajjiżna. Mela, il-neutralità kienet il-fattur ewlieni li ġalet li laqa is-summit issir ġewwa Malta 30 sena ilu. U dan huwa tajjeb li l-poplu jiftakar. Issa f'dik il-laqa il-protagonista kien il-President tal-Unjoni Sovjetika. U ġab miegħu il-mara tiegħu, ir-Raisa Gorbaċov, u din saħansitra ittieħdet għand familji Maltin ġewwa Santa Lucia. U kif Raisa Gorbaċov kienet nieżla minn Santa Lucia il-niżla tal-ċimiterju, waqfet biex tara iż-żbuħija taċ-ċimiterju tal-Addolorata. Kienet akkumpanjata mal-mara tal-Prim Ministru, dak iż-żmien alla jaflilha il-mara ta' Fenekadami, Mary Fenekadami, u waqfu hemm biex jammiraw iż-żbuħija tal-ċimiterju. U din il-mara kienet saret popolari mal-familji Maltin tant li l-lumaw numru ta' nisa tfajliet Maltin li ingħataw l-isem ta' Raisa fosthom anki avukata żagħżugħa li jisimha Raisa żgur imħabba ingħatat dak l-isem imħabba il-mara tal-President Gorbaċov. Imma parti dawn il-ħsibiet sentimentali. Il-laqa kienet importanti għaliex l-Unjoni Sovjetika permezz ta' Gorbaċov li insista fuq żewġ riformi importanti li tajjeb li ninsistu fuqhom. Il-perestojka, jiġifieri jirristruttura s-sistema tal-gvern tal-Istat ġew l-Unjoni Sovjetika, u l-glasnost li hija wkoll li s-sistema tkun trasparenti, mhux iktar fil-ħabi, fis-segretezza, kif kienet fi żmien id-dittaturi tal-Unjoni Sovjetika, imma trasparenza. Huwa veru li dawn ir-riformi ma kinux aċċettati ħafna tajjeb mill-poplu Sovjetiku u jista' jkun li kienu fattur ukoll għal fatt li l-Unjoni Sovjetika wara id-diżintegrat. Għax xentej wara li saret il-laqa f'pajjiżna fl-1989, sentej wara sar kolb tal-Istat ġewwa l-Unjoni Sovjetika u Gorbaċov kellu jitneħħa. U hemmhekk imbagħad tela Jeltsin u minn hemm bdiet in-niżla biex l-Unjoni Sovjetika tisfaxxa. Sfortunatament, dak kollu li kien tajjeb fil-riformi li kien daħħal Gorbaċov ma baqgħux isiru. Imma l-importanti issa mhux ġara fil-Unjoni Sovjetika. L-importanti hu li dak li nbeda jew tkompla f'pajjiżna, jiġifieri id-distensjoni li jkun hawn tonqos it-tensjoni li kien hemm bejn il-Lvant u l-Punent, il-pajjiżi tal-Lvant u tal-Punent, minflok naqset fil-fatt il-pajjiżi tal-Punent avvantaġġaw ruħhom mill-fatt li l-Unjoni Sovjetika sfaxxat.
u resqu il-frontiera tal-Punent mal-frontiera tal-Russja. Qabel, ħafna pajjiżi tal-Ewropa kienu bħal buffer zone. Ġifieri jilqaw, jifirdu il-van mill-Punent, bħalma kien il-ħajta Berlin. Wara li spiċċa l-ħajta Berlin u wara li saret il-laqa f'Malta li propja difnet il-gwerra fjelda, il-Punent minn flok ivvantaġġa ruħu u beda dialogu ta' kooperazzjoni mal-Vant. Ħass ruħu b'saħħtu biżżejjed biex ikompli javvanza l-frontieri mal-Russja, mal-Unjoni Sovjetika, mod li llum l-Russja tħossa medda minn NATO li minn flok sfaxxa wara li tfaxxa il-Bors u l-Pak tal-pajjiżi tal-Punent iktar is-saħħa u l-kiber. Dan kollu qed ngħidu għaliex il-poplu Malti imissu jiftakar li pajjiżna li żamm is-summit, il-Malta Summit, il-politika tiegħu għandha tkun ta' distensjoni u mhux il-politika li qed tadotta l-Unjoni Ewropea li qiegħda tarma għall-gwerra, mhux għall-paċi. Konna nifqu għax ħin ma jippermettix iktar, nirringrazzja l-sieħbi għas-sem li ħafda t-teħdita, nirringrazzjakom li għattu tisimgħuna u nappellawlkom dejjem li taraw il-website tal-Front ma tinqumu u tas-Sieħed Live. U tkomplu segwu dal-programm nhar terba fid-9 b'repetizzjoni nhar Sibt fil-5 ta' wara nofsinhar. Inselmulkom.